Il-Gvern innefaq 80 miljun euro flus li ma nafux minn fejn ġejjin għal parlament ġdid li forsi jiltaqa' 3 darbiet fil-ġimgħa. Parlament.Qal Joseph Muscat li huwa inattiv u mhux jaġixxi. Kuljum illi qed jgħaddi f'dan kollu din l-instabbilità illi timmina x-xogħol, instabilità li timmina l-ġid, kuljum li jgħaddi huwa jum mitluf għan-negozji u għall-familji Maltin u Għawċin. Fejn fil-waqt li l-familji u n-negozji qegħdin struggling, qegħdin jitqabdu biex jilaħqu mal-għoli tal-ħajja u mal-ispejjeż li ħafna minnhom huma imposti min-naħa tal-Gvern ibda bil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma u spiċċa bil-gass, għandna Prim Ministru li għażel li ftit wara li jgħid li ħajidħol fil-kċejjen minflok daħal fil-kċejjen tela fuq l-ajruplan u mar għall-vaganza. Qal kif il-Leader of the House qed ixekkel milli ssir diskussjoni fil-Parlament dwar mozzjoni tal-Oppozizzjoni fuq il-ġustizzja u l-intern minkejja li tiqumu każi ġodda fil-qasam tal-intern bħas-sitwazzjoni fil-ħabs u fil-qrati. Fid-dawl ta' dikjarazzjoni li għamel il-Prim Ministru l-ħamis filgħodu li fi ftit ġimgħat oħra mistennija jittieħdu l-voti fil-Parlament, Joseph Muscat qal hekk. Ewwel House Business Committee li jagħti data ċara u konkreta dwar meta ħad ittieħed il-vot dwar il-mozzjoni tal-Oppozizzjoni fir-rigward tal-ġustizzja u l-intern. Joseph Muscat irrefera għal dikjarazzjonijiet li għamel il-Prim Ministru li ntesew bħal meta wara r-referendum fuq id-divorzju qal li suppost kien se jagħti priorità lill-familji. Bħal meta qal li se jidħol fil-kċejjen tan-nies iżda mbagħad sifer u meta wieħed sistema tajba tat trasport pubbliku li iżda l-ħafna xhur ma qdietx lin-nies. Il-Kap tal-Oppozizzjoni qal li Lawrence Gonzi għandu jgħid x'ġara mill-kumpless tal-White Rocks, mill-villaġġ sportiv tal-Marsa, mill-Corporate Village u minn Smart City. Fejn spiċċaw is-7,000 post tax-xogħol li wieħed u stess solennement fi Smart City. Il-Gvern għandu problema ċara fil-finanzi b'deficit ta' 60 miljun fl-ewwel xarejn ta' din is-sena u 600,000 euro dejn kuljum. Fil-qasam tas-saħħa teżisti kriżi. Il-Prim Ministru qed jgħid li żied l-operazzjonijiet iżda ma naqqas kif kien wieħed il-waiting list saħaq il-Kap tal-Oppożizzjoni. Waħda mill-prijoritajiet ta' Gvern ġdid għal Joseph Muscat huwa l-qasam tal-enerġija. Filwaqt li l-Partit Laburista jappoġġa tipi ta' ftehim biex Malta takkwista gass bi prezz preferenzjali, il-Kap tal-Oppożizzjoni qal li dawn kellhom jibdew żmien ilu u l-aħħar snin kienu kollha snin mitlufa għall-poplu Malti u Għawċi.